James De Manuele, ta' 46 sena li għajx f'guest house fl-Imsida u ma jaħdimx, baqa jinżamm arrestat wara li fawla numru 17 fil-qorti kien akkużat b'serqa minn anzjan ġodaru fil-Ħamrun. Il-każ seħ fit-18 Ottubru, meta l-ħabta tal-4:15 wara nofsinhar, anzjan ta' 95 sena mar fl-asta tal-Ħamrun u għamel rapport li kien għadu kif safa vittma ta' serqa fir-residenza tiegħu. Fil-qorti ġie spjegat li wara l-investigazzjonijiet tal-pulizija, irriżulta li l-akkużat ħabbat il-bib tal-anzjan, daħal għandu, ħepp għalih u ħaddu ammont ta' flus kontanti li ammontaw għal madwar 900 euro. Il-prosekuzzjoni spjegat li minn filmati elevati minn kameras ta' sigurta ġie identifikat l-akkużat u ġie arrestat fil-21 Ottubru fl-Imsida. Fit-tfittxija li saret fil-guest house fejn qed jgħix l-imputat instabu l-ħwejjeġ li allegatament kien liebes dakinhar tas-serqa. Viżibilment imbikken fl-awla l-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża talbet għal-libertà proviżorja, iżda din ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni li argumentat li mhux biss għandu fedina penali ta' 46 faċċata imma wkoll għax hemm xhieda pajżana li jridu jiġdu fosthom il-vittma u xi ħadd li raħ jaħrab minn fuq il-post. Semmit ukoll li l-imputat ikun fl-akkwati tal-Ħamrun spiss fejn joqgħod il-vittma u m'għandux indirizz fiss. Mario Muscat ta' 61 sena minn Nadur Għawdex inħeles mill-arrest wara li tressaq il-qorti brabta ma' każ ta' hit and run li seħ jumejn ilu f'Taslima u li ħalla mara biġrieħi serji. Id-difiża spjegat li l-imputat jaħdem fl-industrija tad-dajjes u kien involut f'inċident sfortunat li seħ meta l-imputat kien għadu kif spiċċa mix-xogħol. Tenniet li raġel lest joqgħod tal-kundizzjonijiet imposti fuqhom mill-qorti. Il-qorti laqgħet it-talba l-ħelsi mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 1000 euro u bil-kundizzjoni li jiffirmat l-darbiet fil-ġimgħa fl-Assa tar-Rabat Għawdex. Bashir Abdullahi Ahmed, is-Somalu ta' 27 sena li ma jaħdimx, baqa' jinżamm arrestat wara li tressa il-qorti fuq każ li seħħ fis-sigħat bikrin tal-erba'. Ir-raġel ġie akkużat li daħal f'residenza privata bil-ħsieb li jkommetti serq aggravat li attakka jew għamel reżistenza bi vjolenza li inġurja, għeddet jew għamel offiża fuq uffiċjal tal-pulizija u li volontarjament għamel ħsara li tammonta għal aktar minn 250 euro. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-imputat faqa' bib ta' residenza f'San Ġiljan li dak il-ħin inserta kien hemm fiha bin is-sit tad-dar li huwa pulizija. Wasam għal-ħsejjes niżel isfel u waqt li kien fidlam l-imputat allegatament tefa' xi ħaġa lejn il-bieb u kif xelli dawn ir-raġel sab li l-akkużat bil-qiegħda fuq is-sufan. Hekk kif il-vittma identifika ruħu bħala uffiċjal tal-pulizija, allegatament l-imputat ġera lejh u aggredih fejn imbagħad ġie arrestat. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih.